Sorsi fil-Partit Nazzjonalista reġgħu kkonfermaw li kienet il-klikka ta' Beppe Fenekadami li imponit fuq Bernard Grech biex ma joħroġ favur l-għażla tal-Prim Mħallef Emeritu Joseph Azzopardi bħala kummissarju għall-Istandards. Imbarazzat b'dak żvelat minn One News għax kien fi żmien Gvern Nazzjonalista li Beppe Fenekadami jafsow meta l-eks Prim Mħallef inħatar ġudikant Fenekadami ipprova igiddeb lil One News. Dan għamlu billi qal li huma marx il-laqa tal-grupp parlamentari għax jinsab imsiefer fuq xogħol. Madankollu imkien One News mar-rapporta li Beppe Fenekadami ressaq l-oppożizzjoni tiegħu fil-laqa tal-grupp parlamentari. Is-sorsi sostnew li l-fazzjoni ta' Fenekadami kienet ilha jiem tagħmel it-tali pressjoni. Fil-fatt One News irrapporta li kienu Kerola Kwelina, Beppe Fenekadami u Mark Anthony Sammut l-iktar li fil-Partit Nazzjonalista insistow lil kap li n-nomina tal-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi ma tkunx aċċettata. Imkien One News ma qal li Beppe Fenekadami għamel dan l-argumenti fl-istess laqa tal-4 filgħaxija għalkemm One News imbagħad ikkonferma li kien wara l-laqa tal-grupp parlamentari li matula reġgħet għaddies tal-klikka tas-soltu. Dan għax id-deċiżjoni kienet issiġillata f'laqa urġenti tal-grupp parlamentari li imbagħad segwita stqarrija tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li ħareġ jattakka lil One News fake news, Beppe Fenekadami imkien ma ta' raġun għaliex il-Partit Nazzjonalista huwa favur nomina ta' eks imħallef għall-Ombudsman, iżda mhux ta' eks Prim Imħallef għal kariga ta' kummissarju għall-Istandards.